Alluri, ir-rebbieħa tal-konkors Kanzunetta Indipendenza 2023 il-kanzunetta Kannizzata! Is-suċċess tal-kanzunetta Kannizzata fisser esperjenza unika l-kantanta Eliana Gomez Blanco li repet il-konkors Kanzunetta Indipendenza ta' din is-sena. Tisma' nanna taħdem iċ-ċombini fuq trajbu ton tinseċ il-bizzilla tillesti balja għal-turist sejjer nhar it-tnejn. Fis-serata finali li saret il-ġimgħa, Eliana Gomez Blanco repet ukoll il-premju tat-televoting total ta' 89 punt, suċċess li Manet News fissritu b'dan il-mod. Nħossni verament onorata li kelli l-unur li nirpu dan il-konkors u li kelli l-esperienza wkoll li naqsmu ma l-ewwel net kompożitur u awtur verament tal-ġen. Nixtieq minn hawnhekk nirringrazzja lil Rea Ġus u l-Alfred Sant li kitbu l-kanzunetta tiegħi Kannizzata u kif ukoll mal-kantanti l-oħra li naħseb bejnietna vera kien hemm ħbiberija. Naħseb hija xi ħaġa sabiħa li mhux biss tiftakar ir-rebħa imma iżda li tiftakar dak li ġara wara l-kwinti li hija xi ħaġa verament sabiħa. Kannizzata kellha messaġġ partikolari bi kliem u mużika ta' Rea Ġus u Alfred Sant. Il-kanzunetta Kannizzata titkellem hija taħlita dwar affarijiet tal-modern u affarijiet tal-passat li inti f'kull sentenza tara xi ħaġa ġdida li kif dawn nabbinawhom flimkien u li madwarna dejjem hemm xi ħaġa li naħseb ġejja mill-antik u xi ħaġa li ġejja mill-modern. Ma dan l-istazzjoni il-kantanta żagħżugħa qasmet magħna x-xewqat tagħha l-futur biex tibqa' tavvanza f'din il-karriera. Qed nippjana ovvjament li inkompli nikteb mużika anke tiegħi stess kif ukoll naħdem ma' kompożituri u awturi differenti. Nixtieq ovvjament nerġa' naħdem ma' Rea u Alfred għax huma verament nistalġen. Dejjem naħdem pass pass jiena, nara fejn twassalni l-ħajja. Ma nixtieq li ovvjament inkompli noħroġ il-mużika għax għadni żgħira, jiġifieri għad għandi fejn. Fit-tieni post tal-konkors Kanzunetta Indipendenza klassifika Ismael Grek bil-kanzunetta Tfajjel Ruxxan, kompożizzjoni ta' Mark Spiteri Lukas u kliem ta' Emil Kalleja Bejlis. Francesca Xiberras klassifikat fit-tielet post bil-kanzunetta Benninni, kompożizzjoni ta' Gilbert il-Bibi Camilleri u kliem ta' Emil Kalleja Bejlis. Il-kanzunetti kollha kienu oriġinali u kantati bil-Malti.